Ir-realtajiet tal-lum iridu jkunu il-bażi biex niffurmaw diskussjoni serja u miftuħa, mibnija fuq ir-rispett u fuq atteġġament li aħna lesti li nisimgħu. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, Alex Perici Kalaxxone, waqt il-programm Net Live, proprju ftit tal-jiem biss il-bot mill-Konvenzjoni Nazzjonali li se jkun qed jorganizza il-Partit Nazzjonalista fil-21 u fit-22 ta' frar bit-tema Malta l-qudiem li nibtet propju mill-slogan dan hu l-mument. Matul din l-intervista Alex Perici Kalaxxone tenna kif minn dan hu l-mument il-Partit Nazzjonalista issa jrid ifassal il-proposti sabiex jindirizza realtajiet veri li qed jaffaċċja il-poplu Malti u Awċi. Hawnhekk il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-importanza li din il-konvenzjoni infetħet għal-firxa usa ta' nies, fosthom anke unions u korpi kostitwiti. Stidinna il-firxa wiesa kemm jista' jkun tas-soċjetà Maltija. U stidinnihom aħna qed ngħidu b'mod ċar illi l-atteġġament dak li ħajirregola, il-prinċipji li ħajirregolaw id-diskussjoni ssibtu l-ħadd huma bażati fuq ir-rispett li aħna nisimgħu serjament dak li għandu jgħid kulħadd indipendentement jekk dak li għandhom xi jgħidu idoqx għall-bidnejna jew le, dik hija r-realtà. Dik hija r-realtà. U ma nistgħu nagħmlu ebda pass il quddiem f'dak li aħna nipproponu jekk ma jkunx mibni jibda fuq il-realtà hija kif inhi. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-importanza ta' din il-pjattaforma fit-tisħiħ tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Spjega kif ix-xogħol għadu għaddej u li fl-aħħar xhur resqu ħafna nies il qudiem xi ħaġa li komplet nissa tama fil-Partit Nazzjonalista. Ix-xogħol baqa' għaddej ma waqafx. Imma l-moment huwa wieħed sabiħ x'meta inti tara isu l-kuraġġ jiġi kważi waħdek biex ngħidlek meta tara interess. Meta tara interess li jmur lil hinn biex jisimgħu li qed tgħid imma jidħlu u jiġu u jagħtu l-esperjenzi tagħhom u jridu jintaqgħu u jridu jħolqu momenti fejn huma l-idejat tagħhom fit-tajb u fil-ħażin jgħadduhomna. Dak huwa moment li jisaħħek minn ġurnata l-oħra. Alex Perici Kalaxxone ħeġġeġ lill-poplu Malti u Awċi sabiex jipparteċipa f'din il-Konvenzjoni Nazzjonali u saħaq li l-poplu se jsib Partit Nazzjonalista lest li jisma' kull opinjoni b'rispett u b'serjetà. Dan sabiex kull ma jsir minn issa l qudiem ipoġġi fiċ-ċentru l-esperjenzi u r-realtajiet tan-nies.